Fit-12 ta' Diċembru Dr. Lidja Bela nediet it-tielet edizzjoni tal-inizjattiva bit-tema Rigal b'imħabba miliet tfal kollha li għal sena oħra lan tagħha huwa li anki tfal minn familji fil-bżonn ikollhom ir-rigal tagħhom dan il-miliet. Biswit is-siġra tal-miliet u taħt inda mballata batta rigali lil Maltin u ġobhom jgħaddu għal din il-kampanja ħadna l-kumment ta' Aaron Zara kelliem għall-uffiċċju tal-Prim Ministru dwar dak li hemm imħejji fi Pjazza Kastilja għalna l-erba. Il-qofol ta' din l-attività jibda mid-9 ta' filgħodu b'villaġġ tal-miliet li se jkun qed isir għall-ewwel darba fi Pjazza Kastilja u mbagħad matul il-ġurnata se jkunna diversi avvenimenti li se jkunu qed isiru f'din l-istess pjazza. Fosthom esibizzjoni mill-sezzjoni tal-klieb anke wkoll min-naħa taż-żwiemel tal-Pulizija u mbagħad ukoll għandna esibizzjoni oħra mill-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex fis-sija u kwart ta' war nofsinhar tidħol is-sem tal-Forzi Armati ta' Malta permezz tal-banda tal-Forzi Armati fejn se jkunu qegħdin iwasslu kunċert marbut ma' dan iż-żmien festiv li ninsabu fih. Il-kantanti Klinsman Kolejro u Kert Kalleja flimkien mal-band Kantera u l-Meljuri and Friends se jkunu qed jagħtu sehemhom ukoll f'din l-attività. Is-Sur Zara tenna bl-appell tiegħu lil Maltin u l-Awċin kollha. L-appell tiegħi huwa wieħed biex nhar l-erba' li ġej minn kmieni filgħodu, ġifieri mit-8 9 ta' filgħodu sa tard filgħaxija jingħaqdu magħna sabiex flimkien nuru x'kapaċi jagħmel il-poplu Malti festa ta' ġenerożità li se nkunu qegħdin inwasslu minn din il-pjazza li mbagħad tifrex madwar Malta u għawdex kollu għaliex fil-jiem tal-miliet se nkunu qegħdin inferħu diversi tfal li xi raġuni għal xi raġuni oħra il-familji tagħhom ma jkunux jistgħu jwasslu rigal tal-miliet, allura permezz ta' din l-attività rigal b'imħabba se nkunu qegħdin intuhom rigal sabiex bħal tfal l-oħra kollha jiftuh dan il-miliet. Din is-sena rigal b'imħabba mhux se tferraħ biss tfal għaliex għall-ewwel darba ħasbet ukoll fil-ħlejjaq li m'għandhomx vuċi kif sostna mal-mikrofonu ta' One News Aaron Zara. Din is-sena kibret din l-inizjattiva li apparti it-tfal din is-sena wkoll se nkunu qegħdin nintroduċu rigal b'imħabba b'differenza għaliex se jkunu qegħdin ukoll jibbenefikaw il-pets tagħna li rigali li qegħdin jinġabru bħalissa fl-isptar Mater Dei dawn se jkunu qegħdin jitqasmu wkoll fil-jiem tal-miliet.